Fl-aħħar snin ġew stabbiliti diversi miżuri biex jiġi żgurat li sa minn stadju bikri fil-ħajja tagħhom it-tfal jingħataw l-aqwa opportunità biex ikunu jistgħu jisfruttaw il-potenzjal sħiħ tagħhom. Kull sena il-Gvern ħaseb biex jiżdiedu l-investimenti sabiex it-tfal ikollhom l-aqwa appoġġ u l-aqwa servizzi biex l-esperjenzi ta' tfulija tagħhom ikomplu jitjiebu u bekk ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Waqt it-tħabbir tal-Pjan ta' Azzjoni Nazzjonali għal Garanzija tat-Tfal, intqal li dan se jkun wieħed mill-għodod li se juża l-Gvern biex ikompli itejjeb il-kwalità tal-ħajja tat-tfal partikolarment dawk l-aktar vulnerabbli. Il-pjan se jibni fuq il-qafas robust eżistenti diġà biex it-tfal kollha ikunu jistgħu joħorġu il-potenzjal tagħhom. Id-Direttur Ġenerali fil-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal, Denise Fiorentino, tat aktar dettalji dwar l-għan ta' dan il-pjan nazzjonali. L-għan ta' dan il-pjan huwa li aħna nipprevjenu l-esklużjoni soċjali ta' tfal vulnerabbli. Dan il-pjan jikkonsisti f'numru ta' miżuri li permezz tagħhom it-tfal ħajkollhom kwalità ta' ħajja aħjar u l-opportunità li jkollhom suċċess fil-ħajja tagħhom u jilħu l-potenzjal tagħhom. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Mark Musu qal li l-impenn tal-Gvern huwa li ma jitħalla ħadd jaqa' lura. Għal dan il-għan il-Pjan ta' Azzjoni Nazzjonali se jwassal biex jiġi żgurat li t-tfal u l-familji vulnerabbli li jinsabu fil-faxxa tal-faqar joħorġu minna u bekk kull tifel u tifla ikollhom bidu ugwali fil-ħajja. Mark Musu tkellem dwar kemm importanti għall-Gvern li adotta l-garanzija għat-tfal fil-livell nazzjonali. Min barra li huwa ħanajtek hija talba min-naħa tal-Unjoni Ewropea, hija inizjattiva mill-Unjoni Ewropea, ovvjament bħala Gvern inħossu li huwa importanti ħafna li nippjanaw snin li ġejjin kif nistgħu ntejbu il-benesseri ta' tfal tagħna. Ovvjament dan se jsir b'diversi miżuri tul it-tmien snin li ġejjin. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon fakkar kif matul is-snin twettqu diversi bidliet leġislattivi fost oħrajn il-Politika Nazzjonali tat-Tfal li daħlet fis-seħħ. Barra minn dan, wara konsultazzjonijiet mal-partijiet interessati u diversi partijiet oħrajn li saru, daħlet ukoll fis-seħħ il-liġi tal-protezzjoni tat-tfal. Il-Ministru Falzon semma kif bdiet topera Children's House irrefera wkoll għar-rapportat obbligatorju l-adozzjoni miftuħa li kollha kemm huma għenu biex ngħatat il-permanenza biex bekk it-tfal ingħataw stabbilità aktar. Il-Ministru Falzon fakkar kif l-amministrazzjoni preżenti wedet li fil-5 snin li ġejjin tinvesti mal-145 miljun euro f'miżuri u inizjattivi biex ikomplu jgħinu l-tfal kollha, partikolarment l-tfal vulnerabbli u fil-bżonn. Hemm żewġ raġunijiet prinċipali. Għalhekk it-tfal huma parti mis-soċjetà tagħna tal-lum. Huma wkoll il-ġenerazzjoni adulta ta' għada. Dan huwa gvern li dejjem hemm minna irridu nħarsu t-tfal. Dejjem wettaqna miżuri mhux biss finanzjarji meta naraw anke miżuri li jagħtu potenzjal il persuna ssir iktar kompleta, dak huwa dover tagħna li bħala pajjiż nemmnu fil-ġustizza soċjali irridu nwettquh.